Il-Qorti Kostituzzjonali konkludiet li l-arrest tal-eks avukat Patrick Spiteri ma kienx illegali. Huwa kien inġab f'pajjiżna mill-Ingilterra wara li nħareġ mandat ta' arrest Ewropew fil-konfront tiegħu hekk kif huwa akkużat bi frodi, miżappropriazzjoni u falsifikazzjoni ta' dokumenti pubbliċi. Meta ttella l-qorti huwa nżamm arrestat u wara nħeles mill-arrest bil-kundizzjoni li ma jitlaqx minn Malta. Hawn Spiteri talab sabiex isifer biex jattendi laqgħat relatati ma' impjieg ma' kumpanija barranija. Meta l-qorti laqgħet it-talba l-Avukat Ġenerali appella din id-deċiżjoni u l-appell intlaqa. Wara li Spiteri fetaħ kawża fil-primawla tal-Qorti Ċivili, il-qorti kienet tagħti r-raġun lil Spiteri hekk kif skont nkissru drittijiet meta nżamm taħt arrest f'Malta. L-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija appellaw din is-sentenza sabiex fl-aħħar il-Qorti Kostituzzjonali ikkonkludiet li dan l-arrest u r-restrizzjonijiet fuq is-safar sar b'mod legali u għalhekk ħassret is-sentenza tal-primawla tal-Qorti Ċivili. Il-qorti ma laqgħetx talba ta' tfajla sabiex jitneħħa sekwestru li sar minn raġel li kien jaħseb li huwa missiera. Ir-raġel kien fetaħ din il-kawża kontra tfajla u omma fejn talab sabiex dawn iħallsu d-danni li sofra hekk kif allega li huma ħbewlu l-fatt li tfajla mhix bintu. Qal li dawn id-danni jinkludu spejjeż li kellu waqt it-trobbija ta' tfajla. Dan il-mandat ta' sekwestru ntlaqa b'mod temporarju u s-somma sekwestrata min-naħa ta' tfajla kien ta' 25,000 euro. Min-naħa tagħha tfajla sostniet li r-raġel ma spjegax kif is-somma ammontat għal dan in-numru. Għalhekk ir-raġel spjega kif wasal din is-somma u fost l-oħrajn semma numru ta' mobiles, laptops u pendent ta' djamant. L-imħallef ikkonferma dan il-mandat iżda naqqas is-somma għal 21,800 euro.